Fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Ilma, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ngħatat libsa ġdida li minbarra logo u sit elettroniku ġdid nidiet numru ta' servizzi sabiex tkun aktar qrib il-konsumatur. F'dan il-jum, il-Korporazzjoni fetħet l-uffiċini tagħha f'Ħalluqa għall-pubbliku biex dan iżur il-laboratorji u l-faċilitajiet tal-Korporazzjoni kif ukoll josserva kif jitħaddem River Moses. Dwar is-servizzi ġodda tal-Korporazzjoni kellimna l-Ministru tal-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi. Il-pubbliku jkun jista' jidħol u jara l-informazzjoni u jista' jeduka ruħu iktar biex anki wkoll għax importanti ħaġa importanti hu li fejn wieħed illi jipprova juża ikun hemm effiċjenza fejn jkun hemm l-ilma, li juża inqas ilma. Se jkun hemm allura wkoll anki wieħed jara x'għandu x'jagħmel, kif għandu jagħmel, barra minn hekk ukoll anki fejn jkun hemm problema wieħed ikun jaf kif għandu mal-ewwel imur fuq ras il-musmar. Din hija xi ħaġa importanti li qed nara li ssir ħalli dak li jkun mhux qed jiġri l-ewwel hemm ma biex jistaqgħedha minn daru mod effiċjenti u dan huwa xi ħaġa importanti għażmien tal-lum. Il-Ministru Mizzi saħaq dwar il-viżjoni li għandu l-Gvern li jinvesti f'korporazzjoni aktar b'saħħitha li timmira lejn is-sostenibilità kif ukoll il-ħarsien tal-ilma tal-pjan. Brabta ma' sostenibilità, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni Richard Bilocca elenka l-ħidma li qed issir sabiex jiġi salvagwardjat l-ilma fosthom il-kampanja kontra prodotti tal-plastik fl-ilma tal-baħar, kif ukoll ir-riċiklaġġ tal-ilma ta' drenaġġ li ma' inizjattiva qed tgħin lil bdiewa jkabru prodotti ta' frott u xejjex aħjar.